L-għada filgħodu waqt li kont qiegħed inqarben, reġa' daq li l-biper. Reġa' kien it-tabib Buddista ta' Johnny li ġie jiltaqa' miegħi ħdejn il-bieb tal-ITU u ħadna sal-kamra fejn jinsab it-tifel. Aħna u sejrin, it-tabib beda jirrakkuntali kull ma kien sema lill-infermiera jgħidu dwar il-fatt li jiena kont erġajt għal darb'oħra tlab tal-Johnny. Imbagħad b'subajh ipponta lejn għajnejn it-tifel u staqsini. X'għamiltulu? Jiena stajt nara li għajnejn Johnny kienu qegħdin jiċċaqilqu. Hija propja l-qawwa ta' Ġesu li qed taħdem permezz tat-talb għal fejqan tal-morda, wieġibtu jiena. Tbissem tbissima ħafifa sarkastikament u qalli ma jimpurtax. It-tifel la ser jitkellem u lanqas jiċċaqlaq, ser jibqa' qisu ħaxixa. Kien wasal it-tielet lejl, bil-lejl tal-aċċident inkluż. Jiena issuġġerejt lill-ġenituri li jagħtuni permess biex nagħmillu l-griżma tal-isqof. U huma qablu miegħi. L-għada filgħodu kemm riġleh kif ukoll idejh kienu qegħdin jiċċaqilqu. It-tabib fil-preżenza tal-ġenituri qalli Jien m'għandix x'naqsam iżjed. Kien litteralment ma jistax jifhem x'qiegħed jiġri. Il-ġenituri daru lejja u qaluli li jridu jsiru insara kattoliċi. Jiena iżda tajthom pari li jistennew ftit iżjed u jaraw x'ser jiġri minn Johnny qabel ma jieħdu d-deċiżjoni finali. Dakinhar fil-għaxija, meta spjegajtilhom dwar l-Ewkaristija, huma riedu li Johnny jirċivija wkoll. Jiena permezz ta' pipett għattartlu ftit imbit konsagrat. L-għada filgħodu Johnny kien qiegħed jagħmel xi ħsejjes. Father Waldem kien nieqes mill-isptar għal tmiem il-ġimgħa u meta ġie lura kompla jirrakkonta hekk. Meta mal-wasla tiegħi mort nara kif kien baqa' Johnny, sirt naf li t-tifel kien ġie trasferit tat-tielet sular fejn isiru l-operazzjonijiet. Jiena tlajt fuq biex narah, imbeżza li reġa' iddaħħal għal xi operazzjoni. Iżda sibtu bil-qiegħda fuq is-sodda jitkellem ma' ommu. Wara l-fejqan tiegħu ħadulu X-ray ta' rasu, fejn sab li dik il-parti li kienet ġiet imferxa fil-għalqa kienet reġgħet kibret. Meta jiena eventwalment kellimt il-ġenituri ta' Johnny dwar jekk għadhomx bil-ħsieb li ħadmnu il-fidi kattolika, huma qaluli li ser jibqgħu jitolbu fid-dar tagħhom. It-tabib li kellu x'jaqsam mal-każ beda jinteressa ruħu u jindaga fir-reliġjon Nisranija. U t-tlet infermiera ikkonvertew għal fidi kattolika. Naħseb l-esperjenza li għadna kif smajnek hija esperjenza qawwija mhijiex rakkont fittizju wara hija ġrajja li ġrat vera ġewwa l-Amerika li dan il-qassis Father Robert de Grandis jiddeskrivi fil-ktieb tiegħu kif qaltilna Mona Healing Through the Eucharist. Ekku din turina anke biċ-ċar ħaġa tant sabiħa u li hija ħafna importanti li għandna bżonn niskopru mill-ġdid il-qawwa ta' Kristu li taħdem permezz tas-sagramenti. Ja, forsi jekk is-sagramenti li aħna bħala nsara kattoliċi jitwildu magħna biex ngħidlek, nippratikawhom ta' spiss u forsi għajla nrealizzaw il-qawwa li hemm fihom. Però biex narfu l-qawwa tas-sagramenti iridu narfu aktar il-persuna ta' Ġesu. Naraw li Ġesu il-ministeru tiegħu ta' fejqan li jfejjaq kien ħaġa importanti ħafna għalih. Tantu hekk li l-Evanġelisti kollha juruna li Ġesu kien ifejjaq il-morda. Ġesu kien ifejjaq flimkien meta kien jipprietka. Hekk il-fejqan Ġesu kien jorbtu ħaġa waħda max-xandir tal-kelma, max-xandir tal-messaġġ tal-missier illi ġie biex jannaqna l-kol kemm aħna fil-persuna ta' Ġesu Kristu. U dan huwa ħafna importanti għaliex il-fejqan jurina Ġesu mhuwiex skop fih innifsu. Imma l-fejqan jagħti bis-sens meta hu mument ta' evanġelizzazzjoni. Jiġifieri meta il-fejqan hu mument li jurina li Alla huwa preżenti fil-komunità nisranija fil-persuna ta' Kristu li miet u qam mill-mewt u li huwa ħaj. U dak li kien jagħmel 2000 sena ilu għadu jagħmlu llum għada u għal dejjem.
Minn Ġesu sal-Luqa jgħidilna li kienet toħroġ qawwa li kienet tfejjaq in-nies. Tantu hekk insibu dik il-mara li marret tmisset biss it-tarf tal-libsa tiegħu u Ġesu jgħid li ħass qawwa ħirġa minnu. Hija din l-istess qawwa li għadha toħroġ minn Ġesu permezz tal-Knisja. Ġesu għadu jfarraġna wara li huwa tal-sema permezz tal-Knisja, il-Knisja li għajjina wint, il-komunità ta' dawk li nemnu. Saċerdoti maqudin mal-isfijiet ħaġa waħda mal-lajċi f'unità mal-Papa. U propju għal il-Knisja li Ġesu tal-mandat li tkompli tfejjaq kif hu kien ifejjaq. U għal din il-Knisja li Ġesu tal-qawwa li tfejjaq permezz tal-Ispirtu Santu. U għalhekk importanti nifhmu hekk ir-rwol sabiħ li l-Knisja għandha fil-mumenti ta' tbatija tagħna. Il-Knisja qed hemmhekk biex lilna tgħinna nerbħu dawk il-mumenti meta aħna nkunu morda u nħossuna iżolati. Iżolati minn min? Iżolati ħafna drabi minn xulxin għaliex il-mart jista' jgħalqek fik innifsek u tingħalaq għalik waħdek. Xi kultant jista' jkun il nħossuna iżolati minn Alla, li nħossu lil Alla telaqna. U propju hemmhekk fejn tidħol il-Knisja u taqadna flimkien imma anki mal-persuna ta' Ġesu. U propju s-sagrament tad-dilka tal-morda għandu hekk din il-grazzja li għatina. Ħafna drabi aħna faċilment naqgħu li nħarsu li s-sagramenti bħala xi ħaġa aħna u Ġesu. Importanti nafhmu ħafna li s-sagramenti dejjem kemm jista' jkun iridu niċċelebrawhom f'komunità, f'sens li aħna flimkien bħala nsara. Allura s-sagramenti mhux biss jaqduna ma' Kristu, imma jaqduna anke flimkien bħala nsara. Mela s-sagramenti mhux biss ifejquna fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, imma anke jfejquna fir-relazzjoni tagħna bejnietna. Mod partikolari s-sagrament tal-Krisma tal-Morda, importanti nifhmuh ħuti f'dan id-dawl ta' fejqan. Ħafna drabi dan is-sagrament ġie assoċjat bħala sus-sagrament tal-aħħar ta' qabel ma mmutu. M'hemm xejn minn dan fil-fatt mhuwiex is-sagrament tal-mewt, huwa sagrament ta' minnu ħaj. Is-sagrament tal-Morda huwa is-sagrament biex ifejqek. Għalhekk Ġesu ħalilna dan is-sagrament tan sabiħ. Hija l-preżenza tiegħu permezz tas-saċerdot illi Ġesu għadu ifejjaqna. Mela importanti li nneħħu ħafna viżjoni żbaljata li ħafna drabi kellna dwar dan is-sagrament li qisu qiegħed hemm għall-aħħar meta qed tmut. Mhuwiex hekk. Tantu hekk li l-Knisja tħeġġiġna fit-tagħlim u fiċ-ċari tagħha illi meta hekk naslu f'ċerta età anke nkunu anzjani. U meta nkunu f'mart serju m'hemmx għalfejn nkunu f'xi tarf ta' xi periklu ta' mewt, però għandna jekk jista' jkun aħna stess min ikun marit jitlob għal grazza ta' din is-sagrament. Anke biex nirsqu lejh b'ċertu sens ta' fidi li nkunu konxji ta' dak li qed niċċelebraw, li nemmnu li Alla jista' jfejjaqna permezz ta' din il-preżenza tiegħu permezz tas-sagrament tad-dilka tal-Morda. U l-fejqan li Ġesu jagħtina f'dan is-sagrament, il-grazzja ta' dan is-sagrament, hija fuq diversi livelli fil-ħajja tagħna illi taqqat il-bniedem sħiħ. Hija grazzja li tagħtina fir-ruħ tagħna li tgħinna nelbu kull tentazzjoni f'dak iż-żmien ta' mart, f'dak iż-żmien ta' tbatija. Hija grazzja anke li taħfrinna tnubietna għalhekk dan is-sagrament tal-Morda jiġi amministrat lilna minn saċerdot, però mhux inqas u għandna nistennew ukoll li l-mulej fejjaqna wkoll fiżikament. Ekki mhux l-ewwel darba li ntqajt ma' persuni li jirrakkuntaw li kif wara rċevew is-sagrament tad-dilka tal-Morda verament ġarbu anke fejqan fiżiku. Ta' spiss anke nintaqa' ma' xi patrijiet ħuti kabuċċini li qed jisimgħuna nixtieq insellmilhom anke waqt il-programm illi jaħdmu fl-isptarijiet kif tafu u jirrakkuntaw esperjenzi ta' kif nies jieħdu lura saħħithom wara dan is-sagrament għaliex iridu nemmnu li huwa laqgħa ma' Kristu li jrid ifejqek. Iridu nemmnuha. U importanti nifhmu però anke Ġesu x'jiġifieri meta ngħidu jfejjaqna. Ħafna drabi rridu noqogħdu attenti u nevitaw l-estremi. Għamilna żmien fejn anke hekk fil-Knisja pritkajna ħafna fuq id-tbatija bħala mezz kif laqadna ma' Kristu. U din hija vera. Illum il-ġurnata nagħmlu ħafna enfasi wkoll fuq il-qawwa ta' Kristu li jfejjaqna u din hija vera. Il-problema hija li xi kultant meta nitkellmu fuq dawn iż-żewġ affarijiet isna nifirduhom minn xulxin. Isna daqqa nippritkaw fuq waħda u daqqa nippritkaw fuq l-oħra. U għalhekk ġieli ssib nies li jħorġu aktar diżappuntati meta xi ħadd jitlob magħhom għal fejqan u jgħidulek għalfejn ma fiqx fader jiena.
għalfejn ma fiqx meta jnemmint. Importanti nieħtlu f'dimensjoni ta' dbatija maquda ġew waħda mal-fejqan. U nispjega x'ġifieri tagħna. Ġesu ma kienx ifejjaq bħala skop fih innifsu. Il-fejqan huwa mument biex ikabbar il-fidi fil-komunità, huwa mument biex ħaddieħor jara s-sinjali ta' Alla u jemmen. U din hija ħaġa ħafna importanti ħuti, għaliex aħna ma nfiqux għalina nfusna. Ġesu ma jfejjaqniex għalina nfusna. Imma meta jfejjaqna biex jagħmel minna xhieda ħajja tal-preżenza tiegħu fil-komunità nisranija u fid-dinja. U għalhekk importanti li nifhmu Ġesu jfejjaqna biex aħna nkunu xhieda tiegħu. Però l-fejqan mhux biss il-ħelsien mid-dbatija. Il-fejqan huwa wkoll li d-dbatija tieħu tifsira ġdida fil-persuna ta' Ġesu. U għalhekk